Kulħadd jaf jgħod minn 1 sal-10, imma mhux il-kol kemm aħna nħossuna konfidenti meta niġu biex nispelluhom. Għax meta naslu għall-4, is-7 u d-9, ħarana nqabżu parajnejn kbar il-barra minħabba dik l-imbirka għajn. U ja ħasra, veru m'għandniex għax nibżgħu minnha. Għax l-għajn mhix biss ittra li tagħtina identità, li tiddistingwi l-alfabet tagħna minn alfabetti oħra, u li allura tista' titqies bħala simbolu nazzjonali denju daqs dik il-bandiera, il-pjanta, il-ħuta u l-brimba nazzjonali. Imma huwa faċli ħafna li nikdbuha fil-każ tan-numri. Araw x'għandna nagħmlu. Bħala mudell għandna nduru lejn in-numri 5 jew 5. Skont teħtieġ numru kardinali, jiġifieri numru li juri kwantità, jew numru ordinali, jiġifieri numru li juri ordni. Jekk kieku konna ngħidu 5, mela rridu nikdbu 4, 7 u 9 blajn. Innotaw kif, f'dan il-każ, in-numri kollha jispiċċaw b'konsonanti u vokali, l-istess bħal mudell 5. Jekk kieku konna ngħidu 5, mela rridu nikdbu 4, 7 u 9 bl-apostrofu fit-tarf, donnu misluta. Innota kif f'dan il-każ, in-numri jispiċċaw bl-apostrofu li qiegħed jirrappreżenta l-konsonanti għajn. L-istess bħalma l-mudell 5 jispiċċa b'konsonanti huwa wkoll. L-istorja tista' tidher li qed tikkomplika ruħha meta niġu biex nikdbu n-numri bis-suffiss t, bħalma nsibu f'espressjonijiet bħal 4 titfal, 7 tibniet u 9 tiqżieqes. Jew meta niġu biex nikdbu n-numri mill-10 l fuq, bħal 14, 17 u 19. Fil-każ ta' dawn in-numri, is-soluzzjoni hija faċli ħafna. Lajn ma tinkitibx. Tgħiduli, u fil-każ ta' 40, 70 u 90, faċli wkoll. Ftakar li 40, 70 u 90 kollha jintemmu bil-ħoss tal-għajn. Allura l-għajn nikdbuha fl-istess pożizzjoni li kieku fiha konna nikdbu s f'50. Kif qed taraw b'mudell wieħed faċli, tifranka li titgħallem tikteb bl-amment bosta numri oħra. Jekk taraf tħaddem il-mudell, mela l-għajn ma tibqax tagħtina fajna u l-kitba tan-numri tkun ilna faċli daqs la b ċ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.